Il-Pulizija Maltija arrestat Finlandiż ta' 44 sena brabta ma' ħasil ta' flus fuq bażi ta' mandat ta' arrest Ewropew. L-arrest seħħ f'appartament fi Swieqi matul il-jum ta' Tlieta f'operazzjoni imsejħa Webmaster u li kienet mifruxa f'14 il-pajjiż inkluż f'Malta. One News jista' jiżvela li r-raġel li jismu Sami Kivela u kap ta' organizzazzjoni kriminali. Din l-organizzazzjoni kienet il-moħħ wara diversi każi ta' kriminalità madwar pajjiżi differenti. L-operazzjoni fuq skala Ewropea ġiet ikkoordinata mill-Eurojust u l-Europol u tiffoka fuq flus li oriġinaw minn kriminalità organizzata. Din l-operazzjoni waslet ukoll għal diversi arresti f'pajjiżi oħra. L-operazzjoni f'pajjiżna kienet ikkoordinata bejn diversi dipartimenti fih dan il-korp tal-Pulizija, fosthom it-taqsima tal-intelligenza, it-taqsima tar-reati ekonomiċi, l-iskwadra ta' kontra l-vizzi, it-taqsima tar relazzjonijiet internazzjonali li ġew mejjuna mill-Special Intervention Unit. Sorsi qalu li waqt l-arrest fi Swieqi ingħalqet it-triq u l-Finlandiż mistenni jitressaq il-qorti fil-jiem li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.